Ta' kull sena l-uffiċjali tal-Awtorità Maltija tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA jagħmlu xejn anqas minn 3500 spezzjoni fuq postijiet tax-xogħol. Spezzjonijiet importanti li kif jispjega l-kap eżekuttiv Mark Gawci jistgħu waslu biex ikunu salvati l-ħajjiet tal-impjegati inkella jkunu evitati b'mart jew diżabbiltajiet serji. Għalkemm l-aktar xogħol li jidher l-OHSA mhijiex inkarigata biss mill-monitoraġġ tal-ħaddiema f'siti ta' kostruzzjoni imma f'kull post tax-xogħol madwar Malta u Għawdex. Nafu li għandek ċertu kimika pereżempju li hija iktar minn żmien iktar issiba b'mod komuni f'ħafna postijiet ta' xogħol differenti illi tista' tikkaġuna mart serju bħalma hu l-kanser. Għandek sitwazzjonijiet oħrajn li minħabba espożizzjoni li jkunu qed jirċievu l-ħaddiema jistgħu iwasslu biex jiżviluppaw mart serju kroniku bħal mart fil-fwied, mart fis-sistema tan-nifs. Iżda minkejja dan huwa impossibbli li l-uffiċjali tal-OHSA ikunu fuq kull post tax-xogħol f'kull ħin tal-ġurnata u għalhekk li anke l-pubbliku għandu d-dover li jirrapporta u mhux sempliċement jilmenta fuq il-medja soċjali għaliex għall-OHSA huwa impossibbli li l-uffiċjali tagħha jkunu ħin kollu fuq il-medja soċjali. Jekk inti ħadd ritratt, ħadd video bil-mobile u poġġejtu fuq social media, fuq Facebook, l-OHSA mhux se tkun taf. Mela inti ħallejt għalkemm inti rikonoxxejt li għandek ħaddiema qed jaħdmu f'periklu, ifisser li meta inti post kull ma għamilt postijajt dak il-filmat, dak il-ritratt fuq Facebook pereżempju, ħallejt li dawk il-ħaddiema jaħdmu f'sitwazzjoni ta' periklu. Dan apparti li ritratti jew filmati fuq il-medja soċjali lanqas jistgħu jintużaw bħala prova fil-qorti. Rati joperaw taħt sistema li trid tiggarantixxi trasparenza, eċetera, u min ikun ħa dak ir-ritratt ikun irid jitla' jixhed illi kienu li ħa dak ir-ritratt fil-ġurnata, bil-ħin, fil-post, eċetera, u jixhed da kollu qudiem il-qorti. Jekk da jitpoġġa filmat fuq il-medja, minn da ma jista' jiġri xejn. Al kontrarju, rapport lill-OHSA wassal mhux biss biex il-periklu jitneħħa hekk kif l-awtorità għandha poteri li twaqqaf ix-xogħol, iżda wkoll jiggarantixxi li min iressaq ir-rapport jibqa' konfidenzjali u tidher l-OHSA minn floku.